Li tkun ġenitur għandha tkun opportunità li jkollu kulħadd. Għalhekk se nestendu s-servizz tal-IVF billi jiġu introdotti servizzi ġodda bl-aktar teknoloġija moderna. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta flimkien it-tnejn filgħodu e kif ħabbar numru ta' proposti oħra tal-Partit Laburista marbuta mal-familji. Dr. Abela spjega li gvern ġdid immexxi minnu se jagħmel dan billi jitresqu emendi fil-liġi tal-IVF. Se nintroduċu f'pajjiżna servizzi ġodda bl-aktar teknoloġiji moderni biex ngħinu aktar koppji li għandhom problemi, inkluż ta' infertilità, biex ikunu jistgħu jsiru ġenituri ġewwa pajjiżna stess. Irridu nwessaw il-proċeduri li tippermetti x-xjenza ħalli ngħinu koppji illi diġà batew ħafna u xorta waħda baqgħu ma sarux ġenituri. Il-Prim Ministru qal jekk jingħata l-fiduċja, is-servizz tal-IVF se jiġi estis għal min kellu wilt permezz ta' dan il-proċess u jrid wilt ieħor. Dan jikkumplementa wkoll dak li ġie mħabbar ftit ilu, jiġifieri li l-mediċini kollha assoċjati ma' dan il-proċess se jkunu qed jiġu mogħtija b'xejn b'effett mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena.